Il-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima berba il-fuq minn 135,000 euro mit-taxxi tal-poplu Malti u Għawċi fuq żewġ karozzi lussużi kif ukoll biex mar 9 tiem Pariġi fi żmien l-Olimpjadi. Dan ġie żvelat f'artiklu tat-Times of Malta fejn intqal li fil-Gazzetta tal-Gvern din il-ġimgħa ġiet ippubblikata l-lista ta' direct orders. Din il-lista turi kif il-Ministru Clifton Grima nefaq il-fuq minn 14,000 euro u 600 biex flimkien mal-kap tas-segretarjat marru 9 tiem f'Lukanda f'Pariġi waqt l-Olimpjadi li kienu qed isiru f'din il-belt f'nofs is-sajf. Din in-nefqa ta' Clifton Grima u l-kap tas-segretarjat tiegħu tinkludi żewġ kmamar f'Lukanda ta' 4 stilel, breakfast kif ukoll it-taxxa tal-belt. Bil-Ministru tal-Edukazzjoni qed jgħid li din iż-żjara kienet essenzjali minħabba numru ta' avvenimenti li kellu jattendi għalkemm ħadd għadu ma jaf bleżat għaliex kellu jqatta' 9 tiem sħaħ f'Pariġi. Apparti din iż-żjara żewġ delegazzjonijiet oħra wkoll ġew jiswew eluf ta' euro, hekk kif 5 biljetti tal-ajru għaċ-Ċina ammontaw għal kważi 20,000 euro, fil-waqt li 6 biljetti għall-Estonja ammontaw għal 16,000 euro u 500. Bit-Time State li meta wieħed jakkwista dawn il-biljetti b'mod normali, l-ammont jiġi ferm inqas minn dak li ntefaq mill-Gvern. Il-lista ta' direct orders tinkludi wkoll nefqa ta' aktar minn 120,000 euro fuq żewġ karozzi lussużi, waħda minnhom biex isservi bħala l-karozza ministerjali ta' Grima u l-oħra għas-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru tal-Edukazzjoni Matthew Vella.